L-istudenti għadhom bla riżultati ta' resits li saru fil-bidu ta' Settembru tal-O Levels, A-Levels u anke Intermediates. Ġenitur li tkellmet ma' dan l-istazzjon spjegat is-sitwazzjoni. It-tifel tiegħi jagħmel ir-recent għaw f'Settembru, fil-bidu ta' Settembru. U s-soltu dejjem jirċevuhom ishom ġimgħa qabel ma jibdew l-iskola, diħel l-emkast. U issa sar is-second call u għassetaw japplikaw fuq ir-riżultati tar-recent tas-second call għax għadhom ma ħarġux. Is-sena l-itnejn se jibdew l-iskola u r-riżultati għadhom ma ħaduhomx tar-recent tal-O Levels. Din is-sitwazzjoni qed toħloq ansjetà żejda fl-istudenti. Anka tfal għadu għarrit jara l-riżultat, moħħu mhux qiegħed hemm għamel eżami u ma jafx x'inhu r-riżultat tiegħu. Din l-om spjegat ir-riperkussjonijiet ta' din id-deċiżjoni. Saħansitra hemm studenti li lanqas jafu li ma' kors se jkunu qed jibdew. Da flok ħaj applika kieku ħaj riżultati tal-O Levels flok ħaj applika minn Foundation, forsi japplika level 3 u 4, da tibda minn Foundation issa. Isostniet li r-riżultati dejjem kienu joħorġu iktar kmieni. Suppost dejjem joħorġu jew jumej qabel ma jkun hemm is-second call, ġieli anke fid-data eżatt tas-second call joħorġu meta tkun ħatala id-data tas-second call. Imma darba vera ma nafx daw l-affarijiet kif qegħdin qisu ma qed jiġri xejn, ħadd ma qed jagħti każ. L-appell ta' din l-om. Kemm jista' jkun ma jħalluhomx l-affarijiet qisu ma qed jiġri xejn, naraw affarijiet sekondarji għax da xorta it-tfal moħħhom mhux qiegħed hemm ma jafux fejn qegħdin.